F'għodwa mill-isbaħ fl-ewwel ħadd ta' Marzu, mijiet ta' parteċipanti ħadu sehem fir-raba' edizzjoni tal-attività tal-Caritas bl-isem Run for Life. Din l-inizjattiva laqgħet fih ħdana bosta persuni ta' etajiet varji li l-koll inaqdu flimkien bil-għan li tinġabar somma sabiħa b'risq il-Caritas permezz ta' ġirja. B'kollox saru 8 ġirijiet u mixja bit-tmiem tagħhom ikun ġewwa l-faċilità ta' riabilitazzjoni ta' San Blas. One News kien fuq il-post mal-wasla ta' grupp ta' parteċipanti hekk kif temmew waħda mill-ġirijiet organizzati u ħa l-ewwel reazzjonijiet tagħhom. Kif qed tħossok wara dik il-ġirja? Tajjeb imma jiena. Ħadna ħafna gost. Qed inħossni vera tajjeb tal-li ġrejt. Ħafna għajjen u ħadd ħafna gost. Tajjeb, kien esperjenza tajba u ħadd ħafna gost. Mhux ħażin imma għalija jekk kelli naqra iktar training nasib stajt li puxxajt naqra iktar. All right, mhux ħażin ħadd irruħ issa. Kienet rotta sabiħa. Tajjeb imma għajjena wkoll. Għall-ewwel ma ħassejtix tajjeb, ħadd kedda kbira, imma right, ġejf tiegħi. Kif tħossok hekk il-fatt li parteċipajt f'ġirja għal Annobli? Il-fatt li taf li qed nagħmilha lan tajjeb, I mean, it makes you to push more. Inkoraġġuhom u nurruhom li l-isport vera jista' jgħin u jagħti kuraġġ kbir. Importanti għas-saħħa tiegħek u anke l-flus imorru għal xi ħaġa tajba li tgħin in-nies. Naqa' donazzjoni ta' kulħadd tagħmel differenza kbira u l-isport dejjem jgħin il kulħadd. L-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Aqda Caritas, Marika Kassar, stqarret li din il-ġirja tissimbolizza l-valuri kollha li l-Aqda tippartjeni għalija. Qed inwasslu messaġġ ta' paċi meta fid-dinja għaddejn dana kollu, importanti li we're running for life, but we're running for peace as well. Huwa entużjażmu kbir, diversi races, inkunu nnawek mill-4 ta' filgħodu l-biraħ ukoll madwar 1700 ruħ ġabru in-numru u l-goodie bag tagħhom u hija attività li l-Caritas tagħtiha verament dan nifs ta' ħajja u nemnu fid-dinjità tal-bniedem għax finalment dak kollu li jsir huwa d-dinjità li nemnu fiha.